Studju fost in-negozji mill-Kamra għan negozji żgħar u medji juri sfidi differenti għan negozji f'pandemija, iżda anki punti inkoraġġanti. Fil-fatt, l-iskema tal-għajnuna fil-ħlas tal-pagi magħrufa bħala l-Covid Wage Supplement għenet bosta negozji u minn dan l-istudju nstab l-65% ftit inqas mid-doppju ta' dawk li qalu le wieġbu li din l-iskema kienet ta' għajnuna kbira. Bis-saħħa ta' skema bħal din 32% jemnu li n-negozju tagħhom jista' jibqa' għaddej għal aktar minn sena filwaqt li dawk li jemnu li n-negozju tagħhom ħajibqa' jopera għal biss 3 xhur kienu 13%. Is-sena l-oħra kien hemm ukoll żieda ta' 15% fil-bejħ ta' affarijiet essenzjali fejn bosta negozji għażlu li jmexxu l-operat tagħhom għal wieħed online. Meta n-negozji rispettivi ġew mistoqsija jekk kienu sfurzati jagħlqu l-bibien, 48% rispondew fil-negattiv, 4% iżjed minn dawk li rispondew fil-pożittiv. Minn dan l-istudju nstab ukoll li 69% tan-negozji jixtiequ li jibqgħu jirċievu għajnuna finanzjarja għal iżjed minn sena oħra filwaqt li 25% qalu li jixtiequ jirċievu din l-għajnuna għal 6 xhur oħra. 77% qalu li ma kellhomx bżonn jagħmlu użu mill-moratorju tal-banek. Matul ix-xhur tal-festi jidher li fi Black Friday kif ukoll f'lejliet l-ewwel tas-sena kien hemm iżjed bejħ mis-sena ta' qabel.